Manuel Delija, l-ex Chief of Staff tal-Ministru Austin Gatt u l-pinna ewlenija tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista, beda jżerżaq it-teddid fil-konfront tal-kap Bernard Grech, dan wara aktar ġlied u ntriċċi fil-Partit Nazzjonalista li raw it-tmexxija tal-PN tiksira ma' nies bħal Albert Buttigieg u Jason Azzopardi. Fil-blog fil-li kiteb it-tnejn filgħodu Manuel Delija reaġixxa l-intervista fuq l-istazzjon televiżiv tal-Partit Nazzjonalista li kellu Bernard Grech il-ħadd filgħodu fejn qal li hemm individwi li jużaw lill-Partit Nazzjonalista bħala tapit. Delija kiteb kif hawn Bernard Grech qed jissuġġerixxi li nies bħal Jason Azzopardi setgħu użaw lill-Partit Nazzjonalista bħala tapit u li dan huwa skorrett tal-aħħar. Dan fil-waqt li kiteb li donnu l-Partit Nazzjonalista qed ipinġi fedewwa lil dawk li m'għadhomx jiffurmaw parti minnu. Manuel Delija, magħruf għall-qrubija tiegħu ma' nies bħal Jason Azzopardi, sfida lil Bernard Grech jissostanzja kif Jason Azzopardi uża lill-Partit Nazzjonalista bħala tapit. Din l-isfida tmur jitfid ma' dak li kiteb Manuel Delija eżatt wara li Bernard Grech laħaq kap u tqaċċa tidrin Delija. Dakinhar fil-konfront tal-kap l-esponent ewlieni tal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil kien stqar kif jinsabu seqer fuqu fil-waqt li wissieħ biex ma jaxxaqix għaliex inkella jkollhom ifittxu lil ħadd ieħor. Din il-kidba ta' Delija li tur il-ħakma tal-establishment fuq Bernard Grech tkompli tikkonferma l-ġlied kbir li baqa' jaħkem lill-Partit Nazzjonalista anke wara r-riżultat tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Ewlenija fosthom u li kontribwixxiet mhux ftit sabiex Manuel Delija jikteb dan il-kliem iebes fil-konfront ta' Grech kienet il-ġlieda bejn Jason Azzopardi u Bernard Grech u li riżultat tagħha Azzopardi kixef allegazzjonijiet serji fuq il-proklama tal-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech.